sa nitkellmu fuq il-kanonku Aġuża Soldanis. Dan twieled Għawdex fil-1712 u mit Malta fil-Belt Valletta fl-1770 fi fatt huwa mitfun fil-Knisja ta' San Pawl fil-Belt. Għalina fil-biblioteka il-kanonku Aġuża Soldanis huwa importanti ħafna x'inqsuh bħala l-ewwel librar, l-ewwel kustodju ta' kollezzjonijiet tagħna. Ignazio Saverio Mifsud kien żar il-biblioteka f'Awwissu tal-1763 u stess jgħid li rali l-Aġuża Soldanis bajnejh jiġifieri jikteb jagħmel kompilazzjoni tal-katalgu ta' din il-biblioteka. Hawnhekk fil-fatt għandna l-katalgi f'ħafna volumi ta' dawn il-kodba li kienu jinsabu fil-biblioteka ta' qabel. Fil-fatt anki l-kmamar li juri referi għalihom ma jkorrispondux mal-kmamar tal-lum, però ħafna mill-kodba, il-maġġoranza tal-kodba għadhom hawn illum. Kif għadna Aġuża Soldanis kien studjuż kbir u għandna ħafna xogħlijiet tiegħu manuskritti. Pereżempju f'dawn il-sitt volumi hawnhekk dawn huma kollha kopji ta' affarijiet ta' skritti li kien interessaw lilu kien jikkupjahom. Imma Aġuża Soldanis jibqa' magħruf l-iktar għad-dizzjonarju tiegħu. Dan id-dizzjonarju ħareġ qatt ma ġie stampat fil-fatt kien baqa' manuskritt, aħna hawnhekk għandna manuskritti kollha f'4 volumi ta' dan id-dizzjonarju. L-ewwel volum kien Malti, Taljan, Latin. Il-tieni u tielet volum kienu Taljan, Latin u Malti, fil-waqt li r-rabba volum kienu Latin, Taljan u Malti. Importanti wkoll għaliex De Soldanis mhux biss jagħti x'inhi l-kelma ekwivalenti, pereżempju tal-Malti ma' Taljani u Latin, ma xi kultant jagħti spjegazzjoni wkoll. Allura fiha ħafna valur. Dan id-dizzjonarju għandu valur storiku kbir u etnografu u stess De Soldanis stess xi kultant kiteb fit-tul biex jispjega ċerti termini li juża fix-xogħol tiegħu. Aġuża Soldanis ukoll kien kiteb l-ewwel grammatika Maltija li kienet liġi stampata taħt it-titlu della lingua punica preżentemente użata dai Maltesi u kienu ħarġu żewġ edizzjonijiet, waħda biex tiġi mibjuwa Malta u l-oħra it-tnejn kienu ġew stampati Ruma, però waħda għal Malta biex tiġi mibjuwa Malta u l-oħra biex tiġi mibjuwa l-Italja. Bħala xi li kienu ħobb ħafna lil Għawdex, Aġuża Soldanis ħareġ ukoll kiteb qatt ma ġie ippubblikata fil-fatt imma kiteb il-deskrizzjoni ta' Għawdex bħalma Gianfrancesco Abela kien kiteb dik ta' Malta, Aġuża Soldanis kiteb ta' Għawdex. Dan huwa xogħol interessanti ħafna, importanti ħafna, fejn hu jagħti informazzjoni fuq it-toponomija ta' Għawdex, fuq l-ordnijiet reliġjużi, fuq il-fertilità tal-ħamrija ta' Għawdex u fost affarijiet oħra insibu din il-mappa ta' Għawdex li hija importanti ħafna, però mill-lat ta' storja din għandha xi storja mhux tas-soltu għaliex din il-mappa ġiet misruqa mill-Biblioteka Nazzjonali fil-1998. Għas-sentejn sħaħ ma konniex nafu x'sar minnha, kienet inbijat barra fil-fatt, kienet sibna li kienet marret barra u kienet ġiet ritornata anonimament lill-Biblioteka sentejn wara fis-sena 2000. Aġuża Soldanis bħala studjuż kien jikkorrispondi ma' ħafna studjużi barra minn Malta, speċjalment Franċiżi u Taljani. U daw kienu jambagħtulu ħafna ittri li għandna hawnhekk f'daw il-volumi. U interessanti li ma kienux jagħmlu indirizz fuq il-wara tal-ittra, kienu jagħmlu sempliċement ismu u Gozo jew Malta jew jekk kien Roma u kien jaslu lu xorta. Aġuża Soldanis ukoll kien patriott kbir li kien iħobb il-Malta, il-pajjiżu u kien jikkritika t-tmexxija tal-ordni. Fil-fatt kien kiteb test li jismu Mustafa Bassa di Rodi u kien ħareġ li dan it-test kien ħareġ taħt isem ħaddieħor taħt isem ta' Michele Aċċar li kien persuna li kienet eżisti veru. Però Gramma Supinto mill-ewwel induna li dak kien xogħol De Soldanis u kien għajru insolenti għax kien ikkritika li t-tmexxija tiegħu u kien ordna li dawn il-kopji ta' dawn il-ktieb jiġu imneħħin mill-ċirkolazzjoni. Aġuża Soldanis bħala Biblioteka Nazzjonali grati ħafna lejh għaliex apparti li kien l-ewwel bibliotekarju tagħna kien ħalla wkoll rikkezza ta' manuskritti u kodba li kollezzjoni tagħna.